L-aħbarijiet ta' One u l-programm ta' ġrajiet kurrenti bil-fatti kisbu l-aħjar riżultati mill-istazzjoni ewlenin televiżivi f'pajjiżna fil-bidu tal-ġimgħa l-oħra. Skont ċifri minn stħarriġ indipendenti f'idejn One News, jirriżulta li nhar it-tlieta li għadda waqt xandiriet speċjali ta' bil-fatti qabel u wara l-kontro replika tal-Prim Ministru Robert Abela dwar il-budget 2026, One kellu l-akbar ammont ta' telespettaturi sa tard filgħaxija. Mill-4:30 ta' wara nofsinhar il-qudiem il-programm bil-fatti bi preżentazzjoni ta' Claudia Kuxkieri beda bl-akbar ċifra ta' telespettaturi li hu kważi doppju ta' dawk li kienu qed isegwu fuq TVM u n-net. Sa dan it-tant l-aġġornament ta' One News fil-5:30 laħaq udjenza rekord ta' iżjed minn 43,000. Anke diskors tal-Prim Ministru Robert Abela fil-Parlament bejn is-6:30 u 8:30 ta' filgħaxija kien l-aktar segwit fuq One mill-istazzjonijiet televiżivi kollha, konferma li One jibqa' l-aħjar stazzjon kemm dak televiżiv u anke radiofoniku fejn tista' segwi lill-Prim Ministru. L-aħbarijiet prinċipali ta' One li dakinhar ix-xandar aktar tard wara d-diskors tal-Prim Ministru għal ħabta tad-9:15 kien segwit iżjed mill-udjenzi ta' TVM u n-net. L-istess meta x-xandira speċjali ta' bil-fatti segwiet wara d-9:30 ta' filgħaxija bi preżentazzjoni ta' Wayne Sammut, l-ammont ta' telespettaturi li komplew isegwu fuq One kien l-akbar wieħed.